L-esperjenza tiegħi bdiet meta tħalf Miss Vipax 2012 u hemmhekk irbaħt titlu Best Photo Model. Wara hemmhekk tlajt l-Italja, Ischia, biex nusem ġol kompetizzjoni New Star per Spettacolo u hemmhekk irġajt irbaħt biex nitla nerġa' Ischia stess biex nagħmel film li jismu Gabjani Senza Ali. Da ħajder fuq Festival de Cannes ġewwa Franza u kien esperjenza sabiħa ħafna. Mela tħalt fil-kompetizzjoni ta' Miss Vipax 2012, kienet esperjenza vera ġdida lija, kompletament differenti. Minn hemm ġejt it-tielet u vera ma stennejtix, però tħalt biex imur l-Italja, vera kont eċitata u hekk. Looking forward ħafna għax esperjenza vera ġdida, manka biex niltaqa' aktar ma' nies ġodda anke bil-lingwa Taljana, hija differenti ħafna. Tħalt f'Miss Vipax 2012 bħala fil-kategorija ta' sfin, ġejt ir-raba' u ovvjament l-ewwel 10 ridna nitilgħu l-Italja biex il-kompetizzjoni tkompli hemmhekk. Ovvjament kienet esperjenza ġdida għat jien l-ewwel darba li tħalt f'modeling competition naħseb wara titla' barra minn Malta. Intqajna ma' ħafna nies Taljani u hekk ġifieri kien hemm competition varja wkoll hemmhekk u intażilt irbaħt film hemmhekk għas-sena d-dieħla f'Ottubru ta' 2013 miktub minn Orfeo Orlando. Biex ngħidulhom biex jożu din l-esperjenza x'ħad tkun unika u mhux ħad terġa' tkun oħra bħalha.